Ix-xogħol tal-monasteru ilu jiġi offrut mid-direttorat għall-bosta snin. Hemm żewġ livelli. L-ewwel livell huwa għall-applikanti l-ġodda. It-tieni livell huwa għall-istudenti biex javvanzaw aktar f'dan is-suġġett. Fl-ewwel sena titgħallmu il-bażi tal-monasteru u taħdmu biex timmuntaw proġett skont ix-xewqa u l-gosti tagħkom. Fit-tieni livell ix-xogħol ikun iktar intensiv bil-labar tal-ħdim, wires u booleans differenti. Għal dan il-kors jistgħu japplikaw dawk kollha li jalqu l-15-il sena. F'kull lezzjoni tingħata spjegazzjoni u noti lill-istudent biex jibni l-portafol tiegħu. Kif jixhed ix-xogħol matul dan il-kors jiġu malma ħiliet differenti.